Diqtu lawnek mill-tritoni li rajna aktar kmini, issa ninsabu hawn mill-ġdid. Kif inti? Tajjeb ħafna, u inti? Jiena ninsab tajjeb u kif. Preparat biex nara x'għandek tgħidilna, l-aħbar it-tajba. Mela, fuq il-perċezzjonijiet ħan nitkellem, u mhux fuq it-traffic. Okej. Għalli għax mill-ewwel qed ħan il-qala. Għaj mhux dak li jkun jgħid xi ħadd minn transport Malta ma mhuwiex. Ma kontx ħanitkellem fuq hekk jiena. Isni aħdarek, isni uffiċjal xejdulhom. Furjaniż. Le, ma soltu. Għal-gwardjani lokali. Għal-gwardjani lokali dik il-kelma, tajjeb, imma le. Ma il-perċezzjonijiet ġejt nitkellem fuq relatati mal-ikel, mal-exercise u mal-famuż xaħam. Naħseb jiena. Tafu sejħulhom ukoll uffiċjali tal-komunità. Ma xukoll, issa nbidle l-antika, issa dik l-antika jieħdu għalihom jekk tajat l Mela skużani, għalek saqsejt li. Le, l-lum il-ġurnata jekk tiltaqgħu uffiċjal tal-komunità, jieħu għalih jekk tgħidlu ordin. U bir-rispettu, uffiċjal tal-komunità, uffiċjal. Isbaħ. Sabiħa. Anyway, mela, Ġan, biex imur mill-ewwel għall-punti, għax hemm ħafna perċezzjonijiet hemm barra, illi jekk ħansemmuhom illum naħseb nistgħu nagħmlu ħafna ġid. Bħal xiex? Bħal pereżempju, il-perċezzjoni illi trid bil-fors tereq biex tkun qed tagħmel l-exercise. Ejdilu inti s-Sur Joe. Dan kollu jiddependi mill-glandoli, Ġan. Ġifieri aħna b'ġisimna ngħidulhom il-glandoli hemm min jereq ftit, hemm min jereq ħafna minn kważi ma jereq xejn. M'għandux jaqsam li iktar ma tereq iktar aħjar, għax kieku huwa l-każ, ifhimni. Toqgħod bil-qiegħda fuq bank fix-xemx, tilbes borza sewda u tgħix kemm tereq. Ma b'daqshekk ma solfejn xejn. Hemm min sar sitra joħroġ jiġri hekk. Ekku, issa dik vera interessanti Ġan. Dika jagħmluha min ikun ħajjikkompeti u għandu bżonn għal xi ġurnata jew tnejn, normalment tal sija tnejn propjament, ikollu bżonn li jiżen ċertu piż drastiku. Pereżempju ngħidu aħna normalment dak li jkun jiżen 55 u biex jagħmilha tajjeb, ma tal-50, mal-kategorija tal-50, ikollu bżonn neħħi 5 kilos għad-doċċ. U dak il-5 kilos ikunu eżempju ilma ta' mhux xaħam. Allura ikun irid ineħħi dak l-ara. Mhux rekomandata xejn għalina illi aħna rridu nżommu ħajja tajba. Dika jagħmilha kif qed ngħidu għal sija satej kollox. Mela, ġifieri min għalih li joħroġ li jibes ħafna ħwejjeġ u jmur jiġġogja qed jagħmel biex tereq, ekku. Hija perċezzjoni iktar ma tereq iktar tonqos, mhux vera xejn. U hija perċezzjoni wkoll. Ħadd biss mill-ilma ġifieri. Ekku, u hija perċezzjoni wkoll illi jekk ma tereqx ma tkun qed tagħmel xejn. Laqqas. Tista' tiġġudika jekk hux qed tirsisti jew le, Ġan, b'mod iktar sempliċi. Ta' kieku jiena u Ġan imorru nagħmlu l-exercise. Lil Ġan nista' nkellmu jien? Jekk qed inkellmek waqt l-eżerċizzju. Waqt l-eżerċizzju, normalment mhux qed nirsisti. Jkun ngħidlek, Ġan nagħmel b'nofs kliem, b'nofs maqtuħ ngħid orfajt, mela qed nirsisti. Ġifieri, iktar mill-li blara, anke mill-vuċi nindunaw kemm bniedem qiegħed jirsisti jew le. Naturalment, hemm perċezzjonijiet oħrajn bħal insemmu aħna Ġan, illi pereżempju bil-fors trid tieħu breakfast, gidba oħra. Il-bajo da. Il-bajo bil-fors trid tieħu breakfast. Issa jekk ndorri hekk, jekk il-bajo isib illi meta jieħu l-breakfast matul il-ġurnata jikkontrolla aktar, well and good. Hemm min isib Ġan illi jekk tieħu l-breakfast, normalment jibqgħu bil-ġuħ ġurnata sħiħa qishom jgħidu. Vera. Jekk nibda nieħu. Tieħu breakfast fis-6, fis-7 jnaqqar, flash wara TVAM idamdam platt. Imbagħad jiekol qabel dal-programm u jibqa' dejjem bil-ġuħ. Jibqa' dejjem bil-ġuħ. Issa, jista' jkun illu jqassam il-ġurnata hekk. U jekk hu qed jiekol bl-ammont li hemm bżonn mhux jagħmel ħsara. Il-problema tkun normalment Ġan, mhux li kelli qed niklu essaċ, però jkun hemm min għax beda jiekol qisu jibqa' b'dak li ngħidulu aħna bla ftit. Imma ta' dejjem bla ftit. Imma tissib min li għax jikol breakfast tajjeb, bħal ngħidu aħna jiena ma jieħux affarijiet mimlijin zokkor, ma jieħux eżempju donuts u affarijiet hekk. Għax iktar ma jkun ikel mimli zokkor Ġan, aktar hemm tendenza illi jżommlok l-aptit għaddej. Imma jekk inti tikol breakfast sew, jiena ħanġi ftit eżempji, il-famużi oats. Forsi għal min m'għandux diġà il-kolesterol għoli, il-famużi bajt, pereżempju. U breakfast illi ħajżommuk, ma kemm ċans li tajt isma' jien aħjar hekk, għax imbagħad wara ma nkomplix niekol. Jiena nammetti, ġifieri kif nieħu bajda fil-għodu, jien ma jaqbadniex ġuħ mbagħad. U inti grupp ta' nies oħrajn. Hemm grupp ta' nies illi jippreferu ma jiklu xejn mill-ewwel. Għax jekk ma jikol xejn, qisu jibqa' mingħajr dak l-aptit sa ma ngħidu aħna wasal il-ħin ta' nofsinhar. Mela ara x'sistema taħdem miegħek. Imma hija perċezzjoni illi bil-fors trid tieħu breakfast. Jiġifieri jekk jiena inqum fil-għodu kif ġieli nagħmel.
u ma jkollix ċans nieħu kolazzjoni. Ekku. U nibqa' ġej anke l-programm. Mhux problem. Mbagħad wara hawnhekk kemm ma jaqbad il-ġuħ. Agreed. U skont x'tiekol imbagħad. Mela hemm min jgħidlek tant ikolli ġuħ illi kull ma nara quddiem inkaxkru. Hemmhekk għajt isma' mela jiena aħjar nikol xi ħaġa filgħodu ħalli jkolli iktar qisu kontroll. Allura hekk jiena issa. Ejja nieħu illum ma kellix ċans jiena. Ħlif ħadd 2 kafe. Okay. Issa mejjed biex nitlaq minn hawn. Okay. U niekol bormaġin. Ekku. Ewa, għax ngħid isma' hemm ħadd il-ċej. Mejjed imbagħad il-lejl għandi jikla jien. Nagħmel ħażinek. Issa, ifimni li nitkellmu hekk isu diffiċli li nikkalkula bej wieħed u ieħor x'qed tagħmel. Milli semmejt li jekk ħajkun bormaġin, dak qed ngħidu li għandna ħafna karboidrati, okay? Ġifieri jien 250 gramm ħanoħodhom, inkella ħajkolli xi ngħid. Okay. Ħajġini jinqas. Tistaqsilek innifsek, jiena attiv biżejjed biex għandi bżonn dawk il-250 gramma. Il-lejla x'biħsibni niekol? Erġajt ġin, erġajt ħobs, erġajt xi pizza, illi wkoll huwa mimlija karboidrati, għax għal min ma tantx huwa attiv ġan. L-inqas nutrient li għandu bżonn huma l-karboidrati. Allura, mill-aspetti l-oħrajn kollha, ġifieri ngħidu aħna mill-laħam jew mill-ħut, mit-tiġiġ, eċetera, l-anqas li għandek bżonn fil-fatt imbagħad ikunu dawn l-affarijiet bħal ngħidu aħna aġajjen, ħobs, patata, eċetera. Mhux m'għandek bżonn xejn għax kollox hemm postu, huwa lanqas illi għandek bżonn jekk inti ma tantx inti attiv. Però mbagħad jiġrili, kemm il-darba s-Sur Pawl hawnhekk ħajsekondani fiha. Illi jekk nieħdu laħam biss, wara ċertu ħin irridu ġifieri jekk nieħdu xi ħaġa ta' proteina. Wara ftit ħanerġgħu rridu nieklu. Ġifieri nieklu laħam, ġifieri s-Sur Pawli minn dak it-tip illi jmur jieħu kilo laħam. Alla jbirku. Ver, jiena mhix b'eżaġerazzjoni. 9 platti wara li uħor taħud nikolom u xorta jibqa l-ġuħ. Minar ma miss aġin. Interessanti. Ġifieri jekk nieħu biss proteini, jien biex nixbar nieħu l-karboidrati. Ġan, jista' jkun kif inti mdorri, għax ngħidlek il-verità, normalment il-proteini huma dawk l-aktar fost l-affarijiet l-aktar li jimlew lil dak li jkun. Iġifieri, normalment l-aktar li nsibu min jaġaqbdu l-ġuħ malajr huwa min jiddiletta ħafna b'daw id-deżerti u zokkrijiet. Għax li għamillek huwa li jollilek il-livell ta' zokkor fid-dem qabel ma jerġa' jsabatulek jerġa' jagħmlek il-ġuħ. Mela, x'irid ngħid jiena ġan, illi qabel xejn hemm nutritionists u dietitians illi jistgħu jigwidawna personalment fuq il-kwantitajiet li għandna bżonn. Però bħal kollox, bħal karozza għandna bżonn l-ilma, il-petrol u żejt. Issa aħna jkollna bżonn il-karboidrati, il-proteini u x-xaħmijiet. Mela għandna bżonn bilanċ. Ġifieri ma nistgħux ngħidu nieħdu waħda biss. Ġifieri min jiddeċidi li issa biex għazmin is-sajf jiġi figura aħjar. Jgħid jiena karboidrati ħanaqtaħħom. Qed jagħmel ħażin? Normalment fil-maġġoranza tal-każi ġan, mhux li nelliminaw kategorija li rridu nagħmlu, illi naqsu minn kategorija u nżidu minn oħra. Again, id-dietitian u nutritionist skont l-exercise li qed nagħmlu, skont jekk qed nagħmlu exercise, jistgħu jigwidawna ħafna aħjar. Eżempju, futboler komparat ma' persuna illi pereżempju tilab il-golf, it-tnejn sport. Pero l-futboler qed jiċċaqlaq ħafna iktar, mela għandu bżonn ħafna iktar aġin, ħobs, patata, frott, milli għandu bżonn il-golf. Biex inġibu eżempju banali u redikolu. Ma redikolu huwa eżempju veru. Imma huwa case in point. Mela, perċezzjoni oħra ġan hija li rrid nagħmel bil-fors l-exercise kuljum. Għax jekk infalli waħda, mela jiena kundannata biex nitbaċċaġġ. Mhux il-każ. Studji anka tal-World Health Organization jirrekomandaw madwar siegħa u nofs fil-ġimgħa ta' eżerċizzju bejn moderat u intensiv. U jiena ħobb naqsam hekk għax naf illi llum biex tagħmel siegħa u nofs, inti għandek ċertu benefiċċji ta' dak is-siegħa u nofs kissirhom matul il-ġimgħa. Ma jkunx aħjar illi tagħmel nofs siegħa tliet darbit fil-ġimgħa. Għaliex għax inti l-benefiċċji ta' waqt u wara l-exercise ħad gawdihom jekk inti anka qsamt dak l-eżerċizzju b'mod konsistenti. Mela ma jkunx aħjar milli nagħmel siegħa u nofs il-ħadd jiena nagħmel nofs siegħa it-tnejn l-erba' u l-ġimgħa pereżempju. U dak huwa l-minimu rakkomandat. Jekk aħna nistgħu nagħmlu aktar minn 3 nofsijat fil-ġimgħa, dejjem aħjar. Però minimu ta' 3 darbiet fil-ġimgħa għax jagħtik dak il-boost qawwi anka wara training. Fosthom semmejna l-ġuħ ġan. Sabu, illi meta inti tagħmel nofsija intensiva, alright, mela għax m'hemmx tul tal-ħin, plus għax hemm l-intensità, kemm jaqbdek ġuħ wara huwa anqas milli kieku inti tagħmel għal mod tal-kelma sija għaddej pass iktar kajman. Allura, nofsija mhux biss frankajt il-ħin, imma għandek normalment riżultati aħjar ukoll anke fejn jidħol il-ħruq tax-xaħam. Il-famuż metabolizmu sabu illi qisek
Ejsek għandek safe starter. Id-dawru aktar, Tajtu boost. Perċezzjoni oħra hija illi pereżempju mhux tajbin l-ACs. Mela min jgħidlek, jiena kont smaj darba li jekk trid tagħmel exercise tagħmlux fl-AC. Mhux każ laqqas, ġifier tisma' minn kollox taf waħda minn dak qed isir kważi daqsxejn moda li jgħidu aħjar nagħmel fan. Issa fil-verità jekk inti tissapporti l-fan, mhux qed tagħmel ħsara. Però Meta titħarreġ. meta titħareġ qed nitkellmu, però inti tissib sistema li inti ttollera. Mela again ħanġa naqbad mal-ara, mhux każ illi għax l-AC ikun hawn iktar frisk, mela jiena aħjar inħoss iktar sħan, aħjar imbati, għax anzi ġisimna ġan iktar jaħraq kaloriji meta jkun fil-kesħa. Jiġifieri, il-proċess ta' ġismek għaxu jkun irid illi anka jissaħħan, ħajjaħraq iktar kaloriji milli kieku inti qed tagħmel l-exercise. Iġifieri, Matteus, iktar ma nżommu it-temperatura komda għalina meta qed nitħarġu, u sekk nitħarġu xi dar jew xi klass jew inkella l-ġim. Aħjar kważi ma nerqux Sa ċertu punt biex ġisimna jibqa' jaħraq iktar. Eżatt, u jekk qed tereq tajjeb li tixrob l-ilma. Jiġifieri mhux skop li aħjar ma tereq xejn, imma mhux l-ara huwa id-dwar daj tal-oġġett. Tajjeb, mela qed niftakar f'perċezzjoni oħra wkoll ġan, illi bil-fors Kif inti. daħal il-floor manager di qed tiftakara? Kif? Kif daħal il-floor Le, manager le, le, tiftakarta? le, mhux naqbad miegħu, le, le, le. Perċezzjoni oħra hija illi Il-Juventus pereżempju. jollu Champions League. Dik kalba merd waħda mill-ħolmiet ta' ħafna nies, insomma. Mela, illi ma tistax jew tiekol wara s-seba pereżempju, jew inkella ma tistax tiekol xi kategorija ta' ikel wara s-seba. U da s-soltu target ikun il-famużi carbohydrates. Il-carbohydrates wara s-seba imur lek xaħam. Perċezzjoni, rafa. Fil-ma sens, inti ġismek, ittieħ fiex kien ittieħ l-ikel. Bħal karozza. Jekk jiena mort inti service għal mod tal-kelma fis-seba ta' filgħaxija, tajt tal-petrol l-ilma u ż-żejt, u forsi kien hemm il-mekkanik nefaħ li tajers, issa nefaħhom li fis-seba ta' filgħodu, ta' filgħaxija, ta' 3 nofsinhar, is-service tajtula l-karozza, ġisimna eżatt l-istess. Iġifieri essaċ il-ħin kważi ma jagħmel l-ebda differenza. Semmejna l-futbol. Wara l-futbol, tara anka daw il-plejers li jkollhom magħhom nutritionist professjonali, tajjeb tim sħiħ anzi, illi huma jippreparawlhom eżempju, semmejt il-Juventus niftakar stampa ċara, illi ollewlhom ix-shavers biex jieklu l-frott. Carbohydrates, għax il-frott huma carbohydrates, f'xi 11 ta' billej. Ġifieri kieku da jagħmlu tant ħsara, kieku dak imur xaħam. Daw iċ-champions mondjali, daw. Jieħdu żball bħal dan. Right, niftakar fil-każ ta' tim nazzjonali kien hemm il-famużi pizza. Il-kemm Illi kienet tagħmel ħafna Eżatt. Issa ovvjament il-pizza mhix l-aħjar ikel fid-dinja, imma again dak huma karboidrati illi li kieku jagħmlu daqshekk ħsara ma kienux ħajtuhomlhom wara l-logħba isu filment. Allura jekk xejn tajjeb dik ukoll tallimna illi jisma'. Iġifieri xi ħadd li forsi tisegwina bħalissa. U jkun hemm ammont anke ta' nies jaħdmu fil-kostruzzjoni aħna jsegwuna. U daw jgħidulek jiena kif nasal id-dar, dam friġi, niekol, fuq li niekol, u mbagħad immur norqod. Il-problema mhux li mar jorqod ifimni, ħanajdlek hekk strictly speaking, għal ċertu proċessi fil-ġisem, għad-diġestjoni fost l-oħrajn, l-aħjar tħalli satej bej l-aħħar iklaw l-irqad. Imma mhux għax dak li kell ħajsirlek xaħam. Għad-diġestjoni pereżempju hemm min ikollu anka ħol mikraħ, għax literalment għadu proċess ta' xlikel. Fnaċtu fl-istom. Fnaċtu, again. Mela l-aħjar sabu li tħalli tagħlan għas-satej qabel is-sodda. Imma mhux għax dak li kell ħajmur xaħam. Mhux ir-raġuni. U l-problema ta' dak il-bniedem li qed fil-kostruzzjoni illi mar idamdam friġġ, mhux għax mar jiekol u ma jorqod ftit tal-ħin wara, imma għax damdam il-friġġ. Meta qed ngħidu damdam il-friġġ ġifieri kiela Kull ma sab kielu. Hemmhekk jista' jkun illi aħna tlifna l-kontroll ta' kollox, dak li jgħidu binge eating. Dak mhux ideali, huwa dak li qawwina, mhux għax kil tard. Timgħix differenza? Fil-fatt, anka min jipprattika reliġjon Musulmana bħalissa sa fejna fien għadej bir-Ramadan. Kienu sar istudju waqt ir-Ramadan illi kienu sabu, kienu qabdu literalment ġifieri gruppi ta' nies qalulhom intom naturalment ħassegu l-liġijiet tagħkom u ħatiklu meta terġa' tinżel ix-xemx, però ħatiklu li tixtiequ. Fil-fatt, bir-Ramadan, sal-erba ta' filgħodu wieħed irid jiekol. Ma darba qed inkun preċiż. La darba jdoq l-erba' ma tistax. Interessanti. U daw kienu qalulhom ġan intom jekk joġobkom kulu li tixtiequ. Kien hemm grupp ieħor illi waqt li xorta bdew jimxu mal-liġijiet, qalulhom isma' ħantukom pjan ta' ikel. Ma x'tieklu meta intom bażikament tistgħu tiklu normali. U kumparaw ir-riżultati. Sabu illi min kiel għad-doċċ, kien hemm minnhom minn żdied minn naqqas minn baqa' l-istess. Għax kielu li fetlilhom għad-doċċ.
dawk li tawhom pjan ma xiex jimxu, alla volja kienu qed jieklu kollox f'perjodu żgħir ta' ħin f'ġurnata. Kienu qed jieklu kollox meta x-xemxija Mhix qedem. Mhix qedem, emmi. U xorta tilfu ix-xaħam. Għax huma qalulhom huma tawhom pjanta ikel ma xiex jimxu illi normalment ituħ lil min mhux qed jimxi mar-Ramadan, ma min qed jiekol dan l-istess ammont ta' ikel matul il-ġurnata. Ikkonkludew illi mhux il-ħin li tikol li kelli li jgħod imma x'tiekol u kemm tiekol. Għax daw in-nies kollha raw progress. Apparti minn hekk għax di tajba wkoll sabu progress ħafna anka f'saħħithom. Fil-fatt dal-famuż intermittent fasting illi inti tiekol f'ħin partikolari tal-ġurnata ngħidu aħna tiekol f'gap ta' 8 sigħat. Qed tintuża anka fi kliniċi barranin, speċjalment fl-Amerika, anka għal ħafna benefiċċji ta' saħħa illi fiha. Mela perċezzjoni oħra ġan, tħallna fiha fin li trid bil-fors tiekol kull satej jew tlieta. Jekk it-tabib qallek hekk għax għandek kundizzjoni medika, għamel hekk. Jekk inti m'għandekx kundizzjoni medika, le hija perċezzjoni li bil-fors trid tiekol kull satej. Jiġifieri aġġusta skont l-istil ta' ħajja li tgħid. Dik waħda u hemm min ġan jemmen illi hi kundannata jew kundannat għax ma jistax jagħmel hekk, mela jiena ħej ma nistax nonqos, għax jiena m'għandix ċans nieħol kull 3 sigħat, ifaqqat imru lilu nnifsu. Skuża dik ejja. Jiġifieri aħna biex insibu l-iskużi Champions u tajjeb. kollha tajbin. Importanti ħafna. Perċezzjoni oħra wkoll hija illi għax tal-familja huma imbaċċin inti ikkundannata li tkun imbaċċa ħajtek kollha. Dejjem insemmu l-famużi Beyoncé u Victoria Beckham. Tajjeb, illi dawn għandhom dera totalment differenti, dera illi fajna ħafna nies tintoġob. Mela għandek il-Beyoncé li iktar kervi, għandek iktar kurvaturi, Victoria Beckham iktar minn dak it-tip li tiegħek tilbes joqdilha kollox. Allura, jisu skont it-tejst dak li jkunu kol xorġbux ma joġbux. Il-puntu illi Beyoncé ma tistax tiġi Victoria Beckham, Victoria Beckham ma tistax tiġi Beyoncé. Tagħmel x'tagħmel bl-eżerċizzju? U mhux hekk issa jekk tmur sant serġen u tkabbar li nkabbarla u tneffaħla le iwa. Biex neftehmu. Jiġu jixtieb. Jiġu jixtiebħu. Imma b'mod naturali, l-istruttura ta' Victoria Beckham mhijiex l-istruttura ta' Beyoncé. Illi minkejja fajnej ħafna nies itnej huma sbieħ ħafna, huma totalment differenti. Għax qed nipprova ngħid. Inti jista' jkollok għal-mod tal-kelma mhux moħbija ma biex tifhimni. Taħt ġismek dik il-figura ta' Beyoncé, għax Beyoncé x'għandha? Għandha dik l-istratura. Madwar dik l-istatura tagħha madwar l-għadam għandha ċertu muskolu, ċertu toning. U jekk tkun persuna lin, ġifieri tkun persuna fit, m'għandix xaħam żejjed, mela peress li m'hemmx ix-xaħam, toħroġ dik il-forma sabiħa. Forsi minn qed jarana, forsi wkoll x'imkien għandu dik l-istruttura. Però għax hemm ix-xaħam li qed jattih. U għax forsi hemm dawk il-muscles li mhumiex żviluppati, dak it-toning illi qatt ma ħdimna fuq. Dik il-forma għadha biss potenzjal. Għadha biss potenzjal, ma l-potenzjal qiegħed hemmhekk dejjem u rilevanti mill-età. Ġifieri nistgħu nġibu ruxmata eżempji ġana sbanka nies li taf inti illi għandhom ċertu età. Tgħid Alla jbierku daw Alla jberika ara daqsxejn, tidher iżgħar minn l-oħra li għandu 20 sena inqas minnha. Ġifieri l-età wkoll hija perċezzjoni. Jien ħajkolli naqaf hawnhekk għaliex mhix perċezzjoni ma' realtà li wasalna għal telebeħ l-anġulura wieħed min-nies li jżomm lilu nnifsu